Illum għandna sfur ieħor sabiħ li jiġi dan iż-żmien id-daqquqa tat-toppu. Qabel nitkellmu fuq id-daqquqa nistidinkom biex jekk tixtiequ tesperjenzaw ringing mill-qrib, iżżuru r-riservi tal-Għadira nhar il-ħadd 13 ta' April jew dik tas-Salina ssib 26 ta' April. Se jkollna open days biex nuru dan il-proċess xjentifiku lil kull min jattendi. Id-dettalji sibuhom fuq il-paġni tagħna. Id-daqquqa tat-toppu hija sfur b'dera unika li tpassi bħalissa u fil-ħarifa f'numri tajbin minn fuq Malta u tbejjed f'ħafna pajjiżi bi klima sħuna fl-Ewropa. Ir-raġel u l-mara huma simili ħafna. Ir-raġel ikun kemm xejn aktar roża u jkun ħarira ikbar ukoll. Id-differenzi fid-daqs mhumiex kbar u nkejlu fost l-oħrajn il-ġew naħolmu nqar u nqablu mal-kotba biex narfuhom. L-isem f'lingwi oħra bħall-Ingliż hupu, bit-Taljan u pupa u anke bil-Latin u pupa epops kollha jiddeskrivu l-anja tar-raġel li hija din. L-isem bil-Malti jirreferi għal dan it-toppu u bir-raġun. Dawn ir-riġ dekorattivi tal-lew naranġa fuq rasa jiffurmaw toppu meta l-asfur ikun rilassat u jkunu magħluqin. Meta mbagħad qajjimhom, dawn jiġu qishom kuruna unika u l-ġmiel tagħha. Bħal ħafna speċi oħra d-daqquqa spiss insibuha tnaqqar minn xi mogħdija fil-kampanja għax l-insetti u d-dud li jkunu qed jaqsmu jkunu jispikkaw ħafna u jkollhom ikla faċli. Il-waqt li meta tkun fl-art hija pjuttost kamuflax. Meta ttiru mbagħad tispikka ħafna minħabba dan id-disinn abjad u swed li għandha fuq il-ġewnaħ u anke fuq demba. It-titjira tagħha timmolla qisha farfett sabiħa wisq.